Għal darba oħra, il-Ħamis f'pajjiżna ma ġie rreġistrat ebda każ ta' COVID-19 minn fost 1978 test li saru. Il-każijiet attivi niżlu għal 33 wara li fiequ 11 persuna oħra. Sa issa f'pajjiżna saru 959,419 test. Ingħataw ukoll 609,867 doża tal-vaċċin. 346,576 minnhom kienu l-ewwel doża u 274,321 persuna huma kompletament imlaqma. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula inawgura berġa tas-saħħa ġdida f'Marsaxlok, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li għall-ewwel darba mis-7 ta' Marzu tas-sena li għaddiet, illum m'hemm l-ebda pazjent bil-COVID-19 fl-isptarijiet f'Malta u f'Għawdex. Minkejja dan, sfortunatament fl-aħħar sigħat miet raġel ta' 82 sena li kien pożittiv għal COVID-19. Chris Fearn qal li minkejja s-sitwazzjoni tajba ħafna f'pajjiżna wieħed irid jibqa' kawt u jsegwi dak li qed jiġri madwar id-dinja. Innota kif ir-Renju Unit ingħataw kważi l-istess ammont ta' dożi ta' vaċċin bħalma ngħataw f'pajjiżna, imma filwaqt li n-numri f'Malta neżlin fl-Ingilterra tilgħin sew minħabba l-varjant Indjan. Chris Fearn spjega li filwaqt li n-numri ta' infezzjonijiet fil-komunità qed jiżdiedu u qed irid jara jekk hux se jkun hemm imwiet jew nies li jiġu bżonn l-isptar għaliex jista' jagħti il-każ li peress li hemm ħafna nies imlaqmin l-infezzjonijiet ma jirriżultawx f'imwiet. L-unika ħaġa li wieħed jista' jagħmel previżjoni fuq dan il-virus li dal-virus ma ħallix tagħmel previżjonijiet għax inkollu jinbidel. Minn dik li jalaq kull imkien u jidħollok minn x'imkien ieħor. Jekk nkunu ftaħna ħafna u jidħollok minn x'imkien ieħor nagħmlu żball kbir. Jekk nkunu ftaħna ftit u jidħollok minn x'imkien ieħor nagħmlu żball żgħir. Aħna l-parir tagħna hu li nimxu pass pass u naħseb kulħadd qed jifhem li għandna nimxu pass pass u mhux kollox salt.